Se nkomplu nitkellmu dwar iktar attività fiżika, rekord ta' 3,000 ruħ bejn żgħażagħ u adulti ħadu sem f'dak li jissejjaħ il-programm Summer on the Move tal-Kunsill Malti għall-Sport. Summer on the Move huwa programm ta' sport u attività fiżika matul is-sajf biex l-istudenti u jekk iridu anke l-ġenituri tagħhom jibqgħu attivi. It-taħriġ f'diversi disċipline ngħata minn 190 coach jew inkella instructor f'ħames ċentri sportivi tal-Gvern. Segretarju parlamentari għall-isport Clyde Puli qal li l-Gvern se jkompli jżid l-aċċessibilità u l-apparat meħtieġ ħalli dan il-programm li qed jikber fis-suċċess tiegħu ikompli jilħaq aktar tfal żgħażagħ u anke adulti.